ħaġa ċara. Taqbel u jinnaqbel ma' kull leġiżlazzjoni Ewropea li tassigura li l-annimali jingħataw trattament tajjeb u ċertament fi trobbija tal-fnik huwa essenzjali li jingħataw trattament tajjeb. Ma' assolutament ma' nistax naqbel ma' leġiżlazzjoni Ewropea li tipprova tirregola mbagħad kif jitmexxa t-trobbija tal-fnik, speċjalment għax nafu li b'regolamenti bħal dawn f'oqsma differenti ta' trobbija tal-annimali jew fil-sajt pereżempju, jiġri illi id-ditti żgħar tradizzjonali ġeneralment immexxija minn familja u li jservu ġeneralment il-neighborhood sa' madwarhom minn il-ħara ta' madwarhom jispiċċaw svantaġġati u ikun hemm imbagħad imprizi kbar illi japprofittaw ruhom ikollhom ċans illi waqt li iż-żgħar isiru anqas kompetittivi minħabba regolamentazzjoni huma jsiru aktar kompetittivi kemm ġo l-Unjoni Ewropea u kemm ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea u nispiċċaw illi s-settur tradizzjonali ta' aziendi familjari żgħar jispiċċaw bil-mod il-mod mabċa u maħnuqa. Ma nistax naqbel magħha din il-ħaġa u allura insostni li fil-qafas ta' kif issir it-trobbija tal-fnik fl-Ewropa u f'Malta, ma ninsewx li l-ħam tal-fnik huwa importanti u tajjeb ħafna għas-saħħa tal-bniedem, jingħata l-ispazju kollu u jibqa' jingħata l-ispazju kollu biex dawk li jrabbu b'mod tradizzjonali l-azzjendi żgħar dal-qasam mhux jiġu mobbija b'aktar piżijiet, imma jingħataw in-nifs għal ikunu jistgħu jkomplu jiżviluppaw il-ħidma tagħhom.